Nilqakom għal prime time, l-ewwel prime time għax-xahar ta' Diċembru llum b'mod uffiċjali nibdew it-12-il xahar tas-sena. B'mod personali, Diċembru huwa wieħed mix-xhur favoriti tiegħi għax ingawdu ħafna festi pubbliċi, tlieta b'kollox, apparti minn hekk naqlaw ħafna rigali, nagħtu ħafna rigali. Ukoll però fuq kollox ikollna ċelebrazzjonijiet sbieħ tal-miliet. Aħna għall-ġimgħa tal-miliet ta' prime time u għall-ġimgħa tal-miliet għall-ġimgħa tal-ewwel tas-sena ta' prime time għandna edizzjonijiet speċjali ħafna preparati għalikom. Għalhekk ovvjament ma tkomx titilfu prime time qatt però għal dawk il-ġimgħat iktar u iktar għandkom iżommu l-appuntament tagħkom. Wasal il-ħin biex nlaqgħakom mal-mistiedna tiegħi llejla, tfajla Maltija għal Miss World. Nilqa' miegħi lil Naomi Dingley. Hello Naomi. Hello, grazie tal-istadina always. Grazie tal-li aċċettajt l-istadina, tista' takkomoda ruħek Naomi. Nelli riqda bħalissa tkun Naomi. Anzi, ċaqil qed naqra mhux soltu, eh? Naħseb unur dak hi naqra. Naomi 24 ġurnata oħra l-miliet. Waħda minn dawk li taħseb kmini għax-shopping jew tħalli għal. Ma nħobx nħalli għall-aħħar għal xejn. Iġbri bil-lista organizzata. Nibda nixtru mal-ewwel nibda nirrepjom u nħoss nitfaħħhom taħt il-Christmas tree. Ejja, para. Importanti li tkun hekk. Naomi għandu bżonn id-dettalji biex nirreġistrak isem ikun jom. Naomi Dingley. Naomi Dingley, data ta' twelid. 26/6/1994. Iġbri ċerablajt il-Lucky Birthday dis-sena, jew sena l-għad. Sena l-għad ditt, eżatt. Fejn inti mwilda, Naomi? Pieta. Pieta, residenti? Ħattart. Ħattart. Professjoni? Administration and Finance Executive. Finance Executive. Naomi, inti flimkien mal-fuq minn 80 fajla oħra minn madwar id-dinja kollha, ħatkunu qegħdin fil-finali ta' Miss World. Ħassib tittaġġenet oħra fejn ħassir? Puerto Rico. Puerto Rico. Iġveri destinazzjoni tal-ħolma li tħobb tivvjaġġa. Sure. Qabel tmur għall-finali. Tkun taf ser jiġri ġurnata b'ġurnata? Le, bħala pjanistaċ ma nkunux nafu eżatt, però jkollna xahar sħiħ, xahar attivitajiet kollha differenti, ovvjament attivitajiet li dawruna mal-pajjiż kollu, ovvjament ta' Puerto Rico. U tiskopri u tesplora tagħmel ħbieb. U dawk il-beaches. Inti qabel il-finali tkun ukoll qiegħda tikkompeti għal numru ta' titli oħra, le? Eżatt. X'titli? Dak hemm tal-Multimedia Award li infatti dak jistgħu anke jivvutaw il-Maltin għalih. Dak huwa tal-Mopstar trid niżel hekk mhux hekk. Eżatt, ikun hemm tal-talent, beauty with a purpose ukoll. Min jaf xu ġieħ ta' ras biex tippakkja l-bagalji. Min kemm qabel bdejt tippakkja qabel ma tlaqt? Bdejt ftaħt il-hand luggage l-ewwel u bdejt nitfa' l-affarijiet li nagħmel żgur għandi bżonn nieħu miegħi, pereżempju xi mediċina. Tittaħseb għal-kollox. Għal-kollox, għax xahar sħiħ, ġifiri. Għas-sera ta' filali għal-uli l-wahda mill-ilbies li ħatilbes hija kreazzjoni ta' Charles Zendron. Naf li ma tistax tiżvela, jew kellha ma tixtieqx tiżvela, però nixtieq niskopri naqra fuq din il-libsa jiena. Le, ġifiri, laqqas fuq Facebook jekk insegwuk, mhux se naraw x'set il-bes, irridu nistennew sal-finali. Sal-final night. Ħajkollna nistennew sal-finali. Semmejt Beauty with a Purpose, naħseb il-titlu ta' Beauty with a Purpose u l-proġett li kull tfajla minn pajjiż differenti tagħmel għal Miss World. U għawħet mill-iktar affarijiet interessanti ta' dan il-konkurs. Eżatt, dak kull pajis jkollu jtella li jgħidulu Beauty with a Purpose Project. U jina zilt il-blood donation. Jina ġili tajt id-dem qabel li number of years nat id-dem u għallura d-deċidejt li nkompli fuq dan il-proġett. U infatti għamilna l-filming ti għajna t-dem dak il-ħin. Biex ovvjament t-promovi u t-ħedġaċ in-nis. Infatti għanka ħedġiċ il-boyfriend ti għajġi mi għajja t-dem jgħat fil-filmat u koll. U actually t-għajna t-dem. Ħafna nis Naomi jibżaw jgħatu t-dem. Għax jibżaw li meta ħajmorru emmek u għedġaw int li kemm il-darba mort ta' t-dem. Ekx ti reagġiċ għal minn jgħidlek li jibża. Biex, għan ma t-weġġax. U l-fat li tkun taf l-intjettejn il-ħat propja three other lives għat kun għattajt borza dem. Ġibrin ti kull darba li ta' t-dem tkun għattajn il-tlet minn nis. Eżat, with one bag tkun għattajn tlet minn nis. U kemm trid tagħti ċans bej darba oħra biex tmur ta' t-dem? Mela n-nisa jirdu jagħtu ċans 4 xhur u l-irġiel 3 xhur. U jekk qatt ma nkun tajt id-dem, jien ġas kemm nirreġistra u nibda nagħti id-dem. Tmur għar-reġistration jkun hemm it-tobbi ovvjament jisaqsu kien xi mistoqsijiet biex jaraw huma jekk ma tistax tagħtihom, ma jfissirx li kulħadd jista' jagħti unfortunately, imma eħe tipprova. Jiġifieri minn qiegħ tibża u minn qiegħ tisegwina bħalissa għandux għal fejn jibża. Interessanti. Fatt interessanti huwa li waħda mill-ikbar passjonijiet tiegħek huwa li vjaġġar, kemm il-darba mort pajjiżi differenti, però l-iktar pajjiż li kont ixxukjata fih kien iċ-Ċina, le?
Stir rimarkali fuq l-ikel, għax ħafna nies jirrimarkaw fuq l-ikel ta' ċina. Eħ, aħna mdorrina hawnhekk bit-Chinese spring rolls, dumplings u affarijiet hekk. Meta hemmhekk l-affarijiet totally mihomx hekk. Niftakar darba kellna chicken soup, literally chicken sħiħa b'lajnejn u b'kollox, just soaked fl-ilma. U dik kienet chicken soup, inti po. Darbohra niftakar li kenna beef stew fil-nofs, kien għadu fuq il-burner, u kenna l-ħut nejm għad-dawra, u kenna n-sajru dan il-ħut nejm ġol beef stew. U kull darba li kont nara ħanut taħħom, tipo taħna daw l-ħunet spis, għaw il-frekwent li naraw, il-franchising kont niftakar kont nitħol u dejjem nixi xi frott u kafe. Biex inti żgur ovvjament tkun qiegħda stokkjata. Naomi, għandi diskalik li meta tismagħha ħa nfakrek F'xaħat tal-qalbek ħafna, isma' naqra. Minu da? Dan huwa sfurtija. Lui! U għalfejn id-diska tfakrek f'Lui? Għax kull darba li ndoqq u wieħed, dik kienet diska, well, hija diska favorita tal-papa wkoll. U ġieli kien jidoqq għall-papa u naraw il-Lui isfen. Allura issa fajna ndoqq u wieħed u nkollu jibda jisfen. Iġbri da ma tajtuħ l-ebda training il-dan sfur qabad. U jibda jparla u jisfen u hekk ġwiżejjer. Iġveri pratikament il-Queen ġalu jisfen lill-lui. Ħafna, vera nisqo. Arkam ħaj missijak la tmur per Torino. Ija, infatti anka per eżempju, meta nidħol ħdejh ibda sejjer Naomi. Ja, ja, tlek. Mela. Ara. U jara fil-vuċi differenti, per eżempju, lili ovvjament ajat li bismi. Per eżempju, jek tidħol il-mami ħdejh, jgħidla good morning. Anke ikun jaf li huwa fil-għodu, per eżempju. Tonalità, eccetera. Ħafna jirmarkaw li huma vera intelligenti, però ma konċ naf li għandhom din l-intelligenza. Naomi, nawguralek l-isbaħ xewqat, ovvjament tal-festi tal-miliet, però wisq iktar għal din l-esperjenza tiegħek f'Puerto Rico, għandi ftit rigali biex nuri apprezzament tal-ġejt tiltaq miegħi llejla, naf li l-ġurnata tiegħek hija impenjattiva immens u għalhekk grazzi għal Berokka għalik għandna numru ta' vitamini biex dejjem taffronta l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku, kif ukoll grazzi għal Fjord di Vita għalik għandna selezzjoni interessanti ta' varjetajiet differenti ta' cheddar cheeses. Kif ukoll grazzi għal Benessere Spa, għalik għandna numru ta' trattamenti biex meta tixtieq inti tista' tmur benessere tirrilassat għad ta' ftit ħin hemmhekk u żgur li toħroġ minn hemmhekk mimlija ħafna iktar enerġija. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-serata t-tajba. Lilkom it-telespettaturi inħeġġixkom tiqgħu hemmhekk għax minn hawn u ftit ieħor kif ħan inġolura mir-riklami, ħan niltaqa' b'mod virtwali mal-avukat Veronica N. Spiteri, biftit tarif interessanti għal kull wieħed waħda minnha. Pa' hemmhekk.